Il-messaġġi tal-Partit Nazzjonalista rridu nwasluhom b'mod sempliċi. Irridu nsaqsu kif nistgħu ntejbu il-ħajja tal-persuni. In-nies iridu jkunu konvinti li aħna, anke mill-oppożizzjoni, nistgħu ntejbu l-ħajja tagħhom. Għax hekk verament inkunu qed nagħtu l-ħajja lil-soċjetà li jimpurta. Għal dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia waqt laqgħa reġjonali li saret fil-Kazin ta' Rahal Gdid għal kandidati u kunsilliera tan-nofsinhar ta' Malta. U qal li f'Malta ma ġbaqa' dawk li qegħdin ma' naħa jew oħra b'mod fiss, imma kull elezzjoni tagħti raġunijiet ġodda u motivi differenti li ġalu n-nies jivvutaw b'mod differenti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista irringrazzja lil dawk kollha li qed joffru l-ħin tagħhom biex ikomplu jwasslu il-messaġġ tal-partit u aktar biex ikunu ta' servizz lis-soċjetà li l-bżonnijiet tagħha huma tant diversi u ta' sfida. Għal din il-laqa attendew diversi kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista u kandidati għall-elezzjonijiet li se jsiru f'Mejju. Preżenti wkoll kien hemm il-koordinatur tal-Kunsill Lokali għall-Partit Nazzjonalista Charles Bonello.